Min se jkeċċi, min se jżid u min se jżomm li għandna. Il-Partit Nazzjonalista spiċċa f'konfużjoni sħiħa meta jitkellem dwar il-popolazzjoni, b'diversi esponenti spiċċaw imeru lil xulxin. Bekk qed joħroġ ċar kif il-Partit Nazzjonalista qed jitkellem dwar is-suġġett mingħajr pjan. Fuq Popolin, id-deputat Ivan Castillo qal li l-popolazzjoni joħodha lura għal żmien l-2013. Jkollok tikkalkula l-popolazzjoni preżenti titonqos ma nafx 5, 10, 15%, 20. Aħna qed nikkalkulaw illi l-popolazzjoni ħajkun qed jonqos prezzo poko lura għal dak li kellna qabel. Jiġifieri, fi-2013. U qal li se jagħmel hekk anke jekk minn dakinhar żidu blelu fil-Maltin, hekk kif fost oħrajn in-nies qed jgħixu aktar. Żidu wkoll iċ-ċittadini tal-Unjoni Ewropea li għandhom dritt jgħixu f'Malta, kif il-Maltin għandhom dritt jgħixu f'pajjiżi oħra tal-Unjoni Ewropea. Però b'xi mod Castillo jeħles minnhom. Forsi għalhekk id-deputat nazzjonalista Rebecca Borg wieġbet differenti. Affaċċjata bil-kumment ta' Lukandier li qal li kieku kellu jsir hekk il-lukanda li jmexxi tagħlaq, Borg kienet ċara. Qed tgħid l-overpopulation. In-nies minn barra meta jisimgħu li l-oppożizzjoni tgħid irridu nindirizzaw l-overpopulation, jifhmu ġifieri se naqsu l-popolazzjoni. At this point in time ma nistgħux mill-lum għal żgur li le. La mill-lum Żgur li le dik hija one of the pillars business continuity. U fil-waqt li Borg qalet li mhix se tnaqqas biex meriet lil Castillo, Ivan Bartolo merjhom it-tnejn li huma f'daqqa għaliex qal li jrid minn 60,000 persuna oħra u dan biex jaħdmu fi ftit setturi partikolari biss. Aħna qegħdin ngħidu li biex dan jikber għal 6% ikun hemm bżonn jobs ta' dik il-kwalità u jkollna bżonn noħolqu fuq medda ta' 8 snin il fuq minn 60,000. Bartolo għamela ċara li hawn ma kienx qed jitkellem dwar setturi bħat turiżmu u s-saħħa u għalhekk is-60,000 huma ekstra. Minna l-oħra f'intervista ma' ġurnalist li tkellem biss bl-Ingliż, Bernard Grek qal li keċċi ħaddiema fis-settur tas-saħħa u l-anzjanità jekk ma jitkellmux bil-Malti. Fil-fatt it-titlu tal-Love in Malta kien hekk: Fail your Maltese test and you'll have to leave the island. Iżda miegħu ma jaqbilx il-kelliema s-saħħa Stephen Spiteri. Mistoqsija importanti ħafna, ma nkeċċuhomx il-barranin. Fi kliem Spiteri l-kontribut tal-barranin fis-saħħa imur lura għal qabel infetaħ il-Mater Dei. Ġewwa l-isptar Salluqa niftakar speċjalisti professjonisti li wħud għadhom iservu fis-sistema tas-saħħa, kirurgi li huma barranin u qed jagħtu l-aħjar servizz. U Rebecca Borg marret pass oltrew sansitra qalet li l-kap ma qalx dak li qal mal-Love in Malta. Mhux ħajkeċċihom u jgħidilhom itilqu u żgur li le. U żgur li le. Bekk il-Partit Nazzjonalista spiċċa f'konfużjoni sħiħa. Minna l-oħra il-Gvern qed jieħu numru ta' passi konkreti biex isaħħaħ il-kontroll tal-awtoritajiet Maltin fis-settur. Fl-aħħar xhur beda jwaqqaf ħaddiema barranin milli jsuqu karozzi li jġorru liċenzja tal-passiġġieri jekk m'għandhomx il-liċenzja ta' Malta jew l-Unjoni Ewropea. Beda diskussjoni għal skills card fis-settur tat-turiżmu biex qabel ħaddiem jiġi Malta jagħmel test. U fil-jiem li ġejjin mistennija tkun approvata liġi ġdida li tirregola għall-ewwel darba lil min iġib ħaddiema barranin f'pajjiżna. Dan bħala parti minn pjan b'saħħtu li tkellem dwaru l-Prim Ministru Robert Abela fir-replika tal-budget.